Kien propju fit-tmiem din il-ġimgħa li l-Gvern ħabbar li ser joħloq Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali Maltin taħt l-awspiċċji tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan hekk kif is-sena d-dieħla f'Malta se jkun iċċelebrat l-10 anniversarju minn meta pajjiżna sieħeb fl-Unjoni Ewropea, il-35 anniversarju ta' jum il-ħelsien, l-40 anniversarju ta' jum ir-Repubblika u l-50 anniversarju ta' jum l-Indipendenza. Fis-qarrija l-ħadd wara nofsinhar il-Fondazzjoni Wirtartna qalet li din hija deċiżjoni għalija min-naħa tal-Gvern, deċiżjoni deskritta kuraġġuża u li għandha titqies bħala pass importanti lejn ħolqien ta' ambjent fejn ċelebrazzjonijiet nazzjonali jibdew ikunu ta' bilħaq opportunitajiet ta' għaqda sħiħa għall-poplu kollu. Il-Fondazzjoni Wirtartna qalet li dal-pass huwa wieħed li għandu jgħin biex l-istima tal-poplu Malti bħala nazzjon tikber u biex jonqos il-partiġaniżmu politiku f'pajjiżna li għal tant snin wassal għal bosta pika bla sens u ħsara dejjem għall-pajjiż. Fondazzjoni Wirtartna awgurat il-fondazzjoni ġdida kull suċċess waqt li tweda l-appoġġ kollu tagħha. It-tmexxija tal-fondazzjoni ġiet fdata f'idejn il-Professur Oliver Friġieri. Il-membri f'dil fondazzjoni huma Albert Marshall, Simon Mizzi, Dr. Philip Farrugia Randon, John Zarb, Jason Busuttil, Lou Bondi, Lino Farrugia, Andrea Kassar, Gianni Zammit, il-Professur Raymond John u Mario Farrugia Borċ.